l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Ġifirmat ftehim bilaterali bejn Malta u l-Eġittu bil-ħsieb li jiżdied l-appoġġ għal persuni b'diżabilità u żgħażagħ filwaqt li jiġu provduti aktar opportunitajiet lil-għaqdiet volontarji. Il-Ministru għall-Inklusività u s-Settur tal-Volontarjat Giulia Farrugia Portelli li firmat dan il-ftehim deskrivitu bħala wieħed li se jkompli jippromuovi l-eċċellenza ta' Malta fis-settur tad-diżabilità. Permezz ta' sforzi kollaborattivi Malta u l-Eġittu qed ifittxu li jtejbu l-appoġġ għal persuni neqsin mid-dawl filwaqt li sfruttaw l-aħħar għajnuniet u teknoloġiji biex jgħinu lil dawn l-individwi jgħixu bl-aħjar mod fih dan is-soċjetà. Il-ftehim jintroduċi wkoll opportunitajiet ta' bdil għal volontieri żgħażagħ u ġemellaġġi għal għaqdiet volontarji li jaħdmu fis-settur tad-diżabilità biex irawmu t-tagħlim reċiproku u l-kollaborazzjoni bejn is-setturi volontarji taż-żewġ pajjiżi. Proġett Malti ta' Autism Friendly Spaces, daw l-spazji li jkunu aktar adattati għal persuni fuq l-ispettru tal-awtiżmu kajr interessant f'dan il-proġett u allura permezz ta' l-NGO Maltija Prism se nkunu qegħdin naraw li dan il-proġett jibda bil-mod jitwettaq fl-Eġittu wkoll. Akkumpanjata mill-Ambaxxatur Malti għall-Eġittu Roberto Paċ, id-delegazzjoni Maltija żaret il-Kwartieri Ġenerali tal-Għaqda Volontarja Egyptian Red Crescent li qed tmexxi u tikkoordina ħidma umanitarja f'Gaza. Fil-fatt f'Diċembru li għadda l-Gvern Malti kontribwixxa għal ħidma umanitarja li qed twettaq din l-għaqda. Id-delegazzjoni żaret ukoll il-Fondazzjoni Life Makers li tiffoka l-ħidma tagħha fuq is-soċjal, l-edukazzjoni u s-saħħa. Preżenti għall-iffirmar kien hemm is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għall-Inklużjoni Nancy Caruana, il-Kap Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għas-Settur tal-Volontarjat Mauro Paċ Paraskandolo u Margaret White minn Prisms Malta li ħadmu fuq il-proġetti ta' Autism Friendly Spaces f'pajjiżna.